Afrika l-Malta fil-lob tal-Mediterran. Reġa kien it-tiratur Malti William Kethkout li għamel unur l-pajizna fil-qasam sportiv. Waqt il-lob tal-Mediterran li għaddej bħalissa fil-Turkija u kiseb post fil-finali illi fija eleb tiratur Taljan. Dawara li fil-semifinali William irnexxi jolqot 139 minn 150 platina. Fil-finali wara 28 minn 30 platina biex rebaħ din il-medalja tad-deb storika għal-Malta. Fl-istess kompetizzjoni t-teratur liħor Malti nejti li xwire plat 123 platina minn 150, iżda b'xorta ħażina naqas li avvanza s-semifinali. Sadan it-tant di l-aħbar tal-medalja tad-deb mirbuħa minn William Kethkouti fil-lob tal-Mediterran ġabet sodisfazzjon kbira l-sport Malti. Il-Federazzjoni Maltija tal-Isparar ferħet li William u li daw kollan voluti biex inkiseb dan is-suċċess fosthom il-Kumitat Olimpiku Malti, il-Kunsil Malti għall-Isports u l-Forzi Armati ta' Malta. Kien propju bħal da żmien ix-xahar li għadda meta William Kethkouti kien fost 78 rekluta li jingħaqdu bħala soldati mal-Forzi Armati ta' Malta. William Kethkouti jista' jkompli jagħmel suċċess fid-dixxiplina tal-isparar grazzi għall-iskema tal-Gvern 2020 li qed tgħin sportivi jkomplu kemm il-karriera sportiva u anke dik professjonali. One News tkellem ma' t-teratur Malti William Kethkouti ftit ħewara li rebaħ il-medalja tad-deb fil-lob tal-Mediterran fit-Turkija. Kontent ħafna b'dan suċċess, ma stajx nasal wasal fl-ewwel tarġa li rebaħ id-deb fil-lob tal-Mediterran, suċċess għalija u suċċess għall-pajjiżi. Minha dan irġgħu jiġifieri terġa' tibda taħseb għall-competition oħra. Ta' mesparatura jekk terbaħ ovvjament id-deb hija timla ħafna tagħmel ħafna kuraġġ jgħinek iżjed li tagħmel dik il-kuraġġ għal qoddiem. Jien nixtieq ningrazzja għall-poplu Malti ta' dejjem talli dejjem segwieni u sibt il-poplu Malti warajja għal proċess li għamel ningrazzja kulħadd minn hawn minn qalbi. William Kethkouti jirritorna lura Malta mit-Turkija bil-midalja tad-deb nhar is-Sibt li ġej. Kmini wara nofsinhar.